City Supermarket More Ryan Xkembri ingħata l-ħelsim mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat b'reati finanzjarji misappropriazzjoni ta' fondi u frodi fost l-oħrajn. Huwa tressa l-qorti wara li ġie estradit lejn Malta wara li fl-2014 kien ħarab mill-pajjiż u allegatament ħalla dejn li ammonta għal 40 miljun euro. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo de Mek semet il-kumpilazzjoni tax-xhieda wara li deliberat għal xi ħin u kkunsidrat li Xkembri kien ħarab minn Malta biex jevita l-kredituri tiegħu u mhux lill-liġi taħtu l-ħelsim mill-arrest. Dan sar fuq garanzija personali ta' 150,000 euro u depożitu ta' 50,000 euro u l-kundizzjoni li ma jistax jersaq sa 20 metru l-bot mill-kosta u lejn l-ajruport fost l-oħrajn. Il-qorti Maltija ordnat l-estradizzjoni minn Malta lejn il-Greċja talba nies li bħalissa huwa mfittex mill-Greċja fuq til doppju. Huwa jinsab akkużat li fl-2015 fil-Greċja qatel mara u n-neputi tagħha jiġifieri til doppju. Apparti li nqatlu huma ġew ittorturati u fl-istess dar insterqu ma' 780,000 euro. Ix-xahar li għadda huwa kien arrestat f'Quity Line u l-Maġistrat Donatella Frendo de Mek ordnat li l-akkużat jinżamm taħt arrest sakemm jiġi estradit.